Ekk kif wieħed jitla' t-telgħa tal-kastell lejn iċ-ċittadella, għandu jara diversi dettalji, uħut minnhom ilhom hemm snin, u oħrajn ġew miżjuda riċentement. Is-swar li jiddominaw l-inħawi huma parti mill-istorja ta' dawn l-istess inħawi. Anzi wieħed jista' jgħid li huma parti integrali tal-mafkar li hemm quddiem dawn l-istess war. Il-mafkar li qed nirreferu għalih huwa kważi moħbi u mhux xi ħaġa mibnija fil-għoli. Dan huwa monument li ħafna minna ngħaddu minn maġenbu u ma nindunawx bih. Iżda s-sinifikat tiegħu huwa importanti ħafna. Qiegħed ifakkar l-akbar traċedja li qatt seħħet f'Għawdex u naturalment għall-poplu Għawġi. Kien is-sajf tal-1551, aktar minn 460 sena ilu. Dak kien żmien meta fil-baħar tal-Mediterran kien hawn ħafna pirati, nies li ma kellhomx affiljazzjonijiet la ma' reliġjon u lanqas ma' pajjiżi. Kienu jagħmlu użu mill-bandieri skont kif kien jaqbel lilhom. Il-kosta kollha tal-Mediterran kienet dejjem assedjata u attakkata minn dawn il-pirati. Il-gżejjer Maltin kienu jibatu sew minn dawn l-attakki, u forsi Għawdex xiftit aktar, għax id-difiża f'din il-gżira kienet waħda minima. Ħlief is-swar antiki taċ-ċittadella ma kienx hemm, u għalhekk il-poplu Għawġi kellu biss dawn is-swar bħala kien. Fis-sajf tal-1551, qawwa ta' pirati għamlet inżul f'Malta, u wara li ma rnexxielhom jagħmlu xejn kontra l-Forti Sant'Anġlu, kif ukoll is-swar tal-imdina, waqfu Għawdex. In-nies mill-ewwel marru jistkennu wara s-swar antiki ta' din iċ-ċittadella. Il-qawwa tal-pirati malajr dawret kullimkien u beda l-bombardament. Fiċ-ċittadella kien hemm biss bombardier wieħed, u hekk kif dan inqatel, kien ċar li issa ħadd ma seta' jispara l-kanun. Fl-istess ħin numru ta' Għawġin bdew jaħarbu miċ-ċittadella, billi bdew jinżlu maswar beħbula u jmorru jistaħbew fl-eliqi u werien li huma kienu jafu bihom. Kien hemm min ipprova jiftiehem mal-pirati, fosthom patri. Għalkemm sar xi ftehim, mhux kulħadd kien aċċettah. Wieħed minn dawn kien Bernardo Dupuis. Dan kien soldat Spanjol li kien jgħix f'Għawdex. Miegħu kellu lil martu u tfal tiegħu bniet. Kien jaf li jekk dawn kienu se jispiċċaw priġunieri tal-pirati, il-bambin biss kien jaf x'iġri minnhom. Minflok ma ħallihom jgħaddu minn dik it-tbatija, huwa prefera li joqtolhom u mar jiġġieled sakemm inqatel hu wkoll. F'waħda mit-toroq dojoq taċ-ċittadella hemm lapida li tfakkar fejn kien joqgħod dan is-suldat Spanjol. Il-mafkar huwa biss tifkira. Ma hemmx ismijiet ta' minn kien spiċċa mejjet jew inkellam kaxkar lejn l-iskjavitu. Nafu biss li l-gżira ta' Għawdex kważi tbatlet mill-abitanti, u għal numru ta' snin baqgħet hekk, għax il-biża' kien kbir ferm. Il-mafkar għandu s-sena 1551 imnaqxa, u fuq quddiem hemm bħal fjamma li tfakkar lil dawk kollha li tilfu ħajjithom kemm fil-ġlied inkella fard barranija.